U għal-pjaċir tagħna, Jendrik li. F'intervista mal-ġurnalista lillum, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Kumitat tal-Covid tal-Partit Nazzjonalista kien effettiv. Fuq l-Istazzjon Nazzjonalista, Bernard Grech għalhekk fuq il-Kumitat li fihem Marja Degwara li kienet saħqet li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni. Mela allura l-action group ħadem u kien effettiv. Waqt din l-intervista, il-kap nazzjonalista kien mistoqsi dwar id-donazzjoni ppreżenta l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija ta' €9,000,000 fisem kumpanija li d-dar tal-Providenza. Qal kif huwa ma kienx marraf din id-donazzjoni u qal li Delija missu qallu bħala deputat tiegħu. U allura tgħidli inti x'din hija l-importanti, kelli nkun naf iva. Fl-istess ġimma meta l-establishment nazzjonalista beda jattakka lil Delija dwar id-donazzjoni li ppreżenta, Bernard Grech ma għadx jomoda u fakkar lil Delija li żminijiet inbidlu u rrepeta li kellu jinfurmah. Però xorta waħda iva kien ikun aħjar li kieku infurmani qabel. Quddiem rapporti dwar kawżi li jistgħu jinfetħu biex jalqu l-istazzjonijiet politiċi, Bernard Grech kien fex jattakka l-argument ta' Roberta Mezzola li kienet qalet li l-istazzjonijiet politiċi ma kellhomx ikunu hemm għal dejjem. Nistgħux nippretendu li llum nagħlqu l-istazzjonijiet pubbliċi, partikolarment dan l-istazzjon, ejjew ma nħallux lil min irid jagħlaq l-istazzjonijiet tagħna.